Fis-sensiela qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Insemmilkom u nilqakom għal episodju 18 meta l-aħwa George u Anton Barbara marru lura d-dar wara l-laqgħa tas-soltu fl-ispiżerija tas-Sur Slaw. Intebħu illi kien hemm żiemel ma' ġenb il-bieb ta' barra. L-aħwa tħassbu u daħlu bil-lajma ġewwa. Sabu lil ħuhom ċensu jirrakkonta lill-ommu u lill-oħtu x'għadda minn għalih kemm dan maħrub minn Malta. Wara ftit issemmat il-biċċa taċ-ċanfira tal-Konti Manduka. Lil ta' Barbara tom xifmu illi l-libnu ma ridux ikollu x'jaqsam magħhom. Fuq din ċensu ħalih u bħal der illi kien se jżommielu fil-komma lil Konti Manduka u lil-libnu. ċensu Barbara wera lil Napoleon biex xewqa li kellu biex ikunu li jidħol bl-armata Franċiża ġewwa l-imdina. Napoleon ma ċaħedilux din ix-xewqa għaliex kien iġibu ħafna. U hekk ġara għaliex daħal fl-imdina fras l-armata bla ma anqas ġie sparat tir wieħed biss. Ta' Pampalun li kien bleħeloli wissal il-gbarat Maltin illi l-belt tal-imdina issa taraf bħala sit u kap tagħha lill-ġeneral Napoleon Bonaparte. Fil-waqt illi ġerrajne fuq il-ġurati u l-gbarat kollha donnu biex idaħlilhom frasom il-kliem tiegħu. Din il-belt millum il-qudiem taraf biss bħala sit u kap tagħha lil Napoleon Bonaparte, ġeneral ta' Franza, u jistma' lil kulħadd talli hu libertà, egalità, fraternità! Xi wħud mill-kotra staġbu meta semaw il dak il-kaptan ta' Franza jitkellem bil-Malti u ċabċbu idejhom. Imma oħrajn li kienu jafu u kellhom ejra għalih baqgħu ħimda. Dik li taħt Napoleon kulħadd kien se jkun xorta waħda ma niżlitinhomx is-sinjuri tal-imdina illi kienu mdorrijin jaħkmu u jħaltu u jaqsmu bejniethom l-imdina. Il-belt qadima ta' Malta li matul is-sekli kienet bosta drabi waqfet u tefat lura lill-edewwa. Issa waqgħet f'idejn il-Franċiżi bla ma sparat tir wieħed. Fetħet il-bibien għas-sidien il-ġodda u niżlet il-bandiera tas-soltu. Bħal ma qarrej jaqleb folja ta' ktieb. ċensu Barbara daħal rebbieħ fl-imdina imma ma damx f'dik il-belt. Qassam is-soldati fuq is-swar sab post tal-uffiċjali fil-palazzi tal-gbarat, okkupa l-banka tal-ġurati u l-uffiċċji oħra tal-gvern. Ħareġ ordnijiet lill-kapijiet tal-poplu u ssihom kif kellhom irreġu f'isem Napoleon. Mbagħad ġabar l-ajjutanti tiegħu u niżel lejn il-belt Valletta biex jagħti l-aħbar tar-rebħa lil Napoleon. Napoleon Bonaparte ma sabx ruħu tajjeb fil-palazz tal-banka tal-ġurati għax wara 24 siegħa mar joqgħod fil-palazz ta' Parisio fejn sab is-sidin ta' hemm jistennewh fil-bieb. Is-Sur Paul Parisio s-sinjura tiegħu aktar ħadu pjaċir bl-unur illi ġabet fuqhom il-mawra għandhom ta' Napoleon milli ħadu bih innifsu. Imma Sinjura Bettina li wkoll kienet fil-bieb tilqa' lil dak il-ġeneral il-kbir ta' Franza ħasset ruħha f'sakra ta' għena li ma tistax titfisser u stħajlet ruħha isa messet is-sema b'subajha. Fl-aħħar kienet laħqet il-quċċata tal-ġieħ u tal-gburija. Kienet ilha snin tħabrek u titħabat biex tasal hemm fuq.
Mnejn setat tiddandan u tisserdaq binkejja lejra ta' ħbieba u l-mebeda tal-edewa tagħha. Is-Sinjura Bettina kienet ħajret li Sur Pawl Parisio u lill-loħta is-Sinjura ta' Sur Pawl biex jistiednu l-Bonaparti fil-palazz tagħhom u huma aktar għalajn in-nies milli għal ħaġa oħra laqgħu għandhom il-Napoljun u ħallewlu l-kmamar kollha ta' fuq fejn joqgħod. Dak il-ġeneral famuż dam 6 ijiem f'dak il-palazz u f'dawk is-6 ijiem qaleb il-Malta ta' taħt fuq. Napoljun Bonaparte kien fil-palazz ta' Parisio, imdawwar bil-kmandanti, kapijiet u gbarat Franċiżi u Maltin. Min kien qiegħed jgħid lill-ġeneral kif rebaħ xi naħa ta' Malta, min kien qiegħed isemmilu fuq l-imġieba tal-poplu, min jarfu fuq il-bidla illi messa ssir mill-gvern tal-kavallieri għal-gvern tal-Franċiżi. Kien hemm il-ġeneral Berthier, Desailly, Kleber, Davout u Murat medijin jitkellmu bejniethom fuq l-armata u ftit jimportahom mill-għamla tal-gvern ġdid ta' Malta. Iżda kien hemm ukoll oħrajn bħal Vaubois, Bosredon, Carozon d'Angly, il-Kanonku Caruana, Sinjura Bettina, Censu Barbara u Pietru Dublé, illi kellhom interess kbir fit-treġija ġdida ta' din il-gżira. Napoljun kien qiegħed jismagħhom u jiżen f'moħħu dak illi għajdulu bla ma jorihom il-ħsieb tiegħu. Censu Barbara, illi kien jaf ifendi kelma f'ħina u f'waqta, qal il-Napoljun: Ġeneral, il-poplu qabel jaċċetta treġija ġdida jistenna minnek ħaq u ħniena. Dawk il-ħafna rjuż kbar kollha mxemqin biex juru għarfhom u setetom il-Bonaparti daru f'daqqa lejn Barbara u ħarsu leħ biċċiera bħalli kieku kien indaħal fejn ma jesaħx. Imma Napoljun, illi kien iġib tajjeb il dak iż-żagħżugħ mimli ħeġġa, resaq leħ u fil-waqt illi xeħet għajnejh fuqu qallu bleħenoli biex jisimgħu kulħadd. Il-ħaq jaħtieġ issir qabel kollox. Il-ġenerali waqfu mill-kliem tagħhom fuq il-gwerra u l-gbarat siktu mill-għajdut fuq il-gvern. Kollha dawru wiċċhom lejn il-kap il-kbir illi wara ftit is-sokta jgħid: Jekk hawn min qiegħed ibati minħabba nuqqas tal-ħaq, jaħtieġ ikun meħluż. Censu Barbara, illi ma kienx jibqa' lura u kien jaf jipprofeta ruħu mill-okkażjoni, bixra ta' wieħed illi għandu ħsibiet kbar f'moħħu u bleħen mitfi qal lil Napoljun: Hawn ħafna nies f'qiegħ ta' ħabs għax xtaqgħu jaraw il-Franċiżi f'din il-gżira u oħrajn għax ridu jaħilsu mill-madmad tal-ordni. Għal dan il-kliem ta' Barbara, Bonaparti derimberen u ħosbien u l-oħrajn baqgħu sikta u mifxulin. Imbagħad is-Sinjura Bettina biex turi kemm kienet taf kollox qalet: 4 ilu il-ħabib tagħna Bosredon fil-ħabs ta' Sant'Elmo għax ma qabilx mal-Grammastru. Iċ-ċittadin Bosredon ħaqqu kull tifħir għal-ħidma tiegħu biex wasanna fejn aħna llum. Qal Censu Barbara u wara li waqaf għal ħin wieħed biex donnu jagħtihom iż-żmien jifmu sewwa dak illi qal is-sokta. Imma Bosredon il-lejla qiegħed hawn magħna ħieles u ferħan fil-waqt illi l-oħrajn illi daħlu l-ħabs wisq qablu għadhom hemm ibaqgħu l-ħruġija u l-kevrija. Wiċċ Napoljun tqarras u xrara ta' illa deret tiddi f'għajnejh. Baqa' sieket, imma dik is-sikta kienet qisha l-ħemda ta' qabel it-tempesta. Xwara ftit dar bil-erra lejn Bosredon u staqsih bil-ħatfa: Għax ma semmejthom lix il-dawn in-nies, Huma ħafna? Min huma? Bosredon il ma kienx jistenna l-kliem se jinqaleb fuq hekk tfixkel u beda jillaqla. Imma Barbara ra li kienet ġietu ix-xoqqa f'moxta u wieġeb u
Għax hawn ħafna li qegħdin jistennew il-ħelsien minn għandek, ġeneral. Bħalissa jien qiegħed niftakar fit-tnejn. Don Gaetano Mannarino, dak il-qassis Albini il-Lewis, qabel mawlid Franza qamu kontra l-Ansjen Reġim u ħabtu għal-Bastilja u ħada kontra l-Gran Mastru qabad taħt idejh il-Forti Santen. Dak il-patriot ilu 24 sena maqful fil-ħabs. Bonaparte baqa isu mibluħ, bajneħ jħarsu fil-bot, donnu mitlu fi ħsibijiet gbar. Imbagħad dar lejn Barbara u bleħen imqanqal staqsih. Liħa, minu liħa? Mikel Anton Vassalli, żagħżugħ għaref moħħu fuq il-kodba, xeħtuh il-ħabs, għax derlu il-Maltin imissom ikollhom sem fit-traġija ta' pajjiżhom u kiteb il-sin Malti jista' jaqdil il-Maltin aktar minn il-sna barranin. Il-kanonku Karwana instamat u fawra dem talat għal-wiċċu. Is-Sinjura Bettina illi xejn ma kien jaħrab minn taħt għajnejha, indunat bid-dexa li ħal kanonku, rasqet leħ u stednitu joqgħod bil-qeda ma' ġemba. Dawk it-tnejn kienu jaqblu bejnietom. Il-kanonku Karwana ma kienx jaħmel lil Vassalli u s-Sinjura Bettina ma kienx ġerraħ lil Barbara. Imma binkejja tagħhom it-tnejn Napoleon għal kelma u l-jum ta' wara Don Gaetano Mannarino u Mikel Anton Vassalli ħarġu mill-ħabs. Bekk ċensu Barbara bis-saħħa ta' Mannarino ħeles mill-ħabs lil ħabibu Vassalli u żamm il-kelma li kien ta' lil Ħutu. Il-ġeneral Bonaparte kellu għaġla kbira biex jitlaq minn Malta għax it-tir tiegħu kien għall-Eġittu u barra dan kien imbeżża mill-flotta ta' Nelson li kienet qiegħda tħuf fil-punent tal-Mediterran biex taqbes fuqu. Għalhekk għażel in-nies li seta' jorbot fuqhom biex imexxu l-gvern tal-Gżira wara li hu jitlaq minn Malta. Ħatar il-ġeneral Claudio Belgrand de Vaubois bħala kap tal-Gżira u kmandant fuq kulħadd u għażel fost l-oħrajn iċ-ċittadini Reino d'Angli u Jean Bosredon, il-kanonku Franġisku Saverio Caruana u s-sur Luigi Dublé bħala membri tal-Kommissjoni tal-Gvern. Kulħadd stenna illi ċensu Barbara ikun mażul ukoll. Iżda għalih kien hemm biċċa xogħol oħra. Meta Napoleon daħal jagħmel żjara fil-Knisja ta' San Ġwan u rewħ id-drieħ ta' dak il-qaddis tant għażiż għall-kavallieri, lemaħ ċurkett ta' ġmiel u siwih bla tarf f'wieħed mis-swaba ta' dik lied madma. Dak il-ħali mett idu bil-lala kollha għalla ċurkett mir-relikwa u daħlu f'sabaw ta' idu x-xellugija fil-waqt li dar lejn ta' madwaru u bid-bissima fuq fommu għalilhom hawn joqgħod aħjar ma jidħilkomx. Il-ġeneral Murat ukoll kienet ġiet fideħ kullana ta' ħaġa għarfien tiswa id-djamanti. Kemm Bonaparte kif ukoll Murat kienu ħallew warahom f'Pariġi laxqa ta' qalbhom, wieħed kien mitluf wara Giuseppina, l-ieħor kien momi wara Marja Karolina. It-tnejn xtaqu jibatu elm ta' mħabbithom lil ħaninithom u ma setawx isibu aħjar minn dawk iż-żewġ ħwejjeġ prezzjużi. Bonaparte ħtieġlu wkoll li jibgħat dispaċċ dwar ir-rebħa tiegħu f'Malta lid-direttorju Franċiż. Milli għal-qadja ta' reqqa bħal dik dejjem jindbatu tnejn min-nies, Bonaparte għażel wieħed mill-kolonnelli tal-istat maġġur tiegħu u
lill-kaptan Censu Barbara u lil dan tal-aħħar talbu wkoll biex iwassal ir-regali lil Giuseppina u lil Marja Karolina. Dak id-defusi Barbara feraħ mhux ftit għal dik il-għażla ta' ġieħ, imma kien għadu jewden fuq l-imġiba mqita illi biha l-Konti Manduka kien firet l-ibnu Eugen minn Margherita. Dak kien tort mhux biss għal dik ix-xbejba, imma għal dawk ta' Barbara kollha. U ma kienux nies li ħallu min jitla fuq rashom. Fid-daħla tal-imdina, Censu Barbara kien inqeda bir-rebħa tal-Franċiżi biex irjax lill-Konti, imma xtaq jagħti tbeżbiża lil bin il-Konti wkoll. Għalhekk inqeda bil-ħbiberija ta' Napoleon biex jasal għal ħsieb ta' moħħu. Meta dak il-ġeneral u Murat femuh x'kellu jagħmel biex wasal lir-rigali tagħhom, wara ġibda kbira lejn Franza u fisser ix-xewqa li kellu illi l-Maltin jersqu aktar lejn il-Franċiżi u jidraw jgħixu l-ħajja ħilsa ta' dak il-poplu. Miljonaha għandek xi ħsieb f'rasek? Għal Napoleon li b'daqqatajn kien jintabaħ xi kollu l-bniedem f'moħħu. Ili ntellaw innizzel f'moħħi biex insib mezz illi jaqqat malajr il-Maltin mal-Franċiżi. Għal Censu Barbara. X'inhu il-mezz li sibt? Għażel ftit żgħażagħ mill-aħjar familji Maltin u ibathom Pariġi biex jidraw il-ħajja Franċiża u jitħarġu fit-tagħlim tal-enċiklopedisti u jieħdu drawwiet ta' Franza. Imbagħad meta jerġgħu lura hawn Malta, huma ikunu jistgħu jfissru l-ġid u r-risq tal-ħakma Franċiża. Bonaparte ħares lejn Murat u dan mejjel rasu. It-tnejn fehmu kemm kien bil-għaqal il-ħsieb ta' Barbara, fuq hekk ħarġet stadina lil familji għoljin Maltin biex jibagħtu lil uliedhom sobien għat-tagħlim f'Pariġi. Eugen bin il-Konti Manduka kien wieħed mill-magħżulin. Il-Konti far ħada bi kbira, ma rridx jinferet minn ibdu, tkellem u ħaqqaq talab lil ħbieb biex jgħaddulu kelma, iżda kollu kien għal xejn, stadina ta' Bonaparte kienet ordni u kulħadd kellu jbaxxi rasu għaliha. Hekk wara li Napoleon ħal armata lejn l-Eġittu, il-Kurunell tal-Istat Maġġur u l-Kaptan Barbara telqu lejn Franza u ħadu magħhom mhux biss id-dispaċċ u r-rigali tal-ġeneral, imma wkoll iż-żgħażagħ kadetti, fosthom is-Sur Eugen bin il-Konti Manduka. Il-ħakma Franċiża ma seħħitx għall-qalb il-Maltin. L-ewwel nett għax fi żmien qasir nistlet taqlib kbir fil-ħajja u traġija tal-pajjiż. Imbagħad għax indaħlet wisq fil-ħwejjeġ tal-Knisja u fuq kollox għax il-kapijiet tal-gvern ma għarfux imorru għalajn il-poplu. Żejt madankollu il-ħami u l-awar illi nqalaw minn taħt biex iwaqqaw is-seta li Napoleon kien waqqaf f'din il-gżira. Kien għadu bil-kemm telaq il-Gran Mastru Hompex imkeċċi minn Bonaparte meta Anton Barbara u ħafna oħrajn fidili lejn l-ordni bdew jikkonfaffaw biex iġibuh lura fuq it-tron ta' din il-gżira. Malli Napoleon salpa bl-armata tiegħu biex imur jaħbad għall-Eġittu, George Barbara u xi ħut oħra mxaqilbin lejn l-Ingilterra bdew imexxu l-ħarira favur l-Ingliżi. Il-Malti minn dejjem kellu ġibda kbira lejn il-Knisja, għaxi il-qofol ta' ħajtu. Fiha jieħduh l-ewwel darba li joħroġ mid-dar wara twelidu. Jitrabba madwarha. Il-qampjena tagħha issa jaħlu fil-għodu wara li jistembaħ. Terfgħu mix-xogħol f'nofsinhar għall-fatra u tiġbru fid-dar fil-għaxija għall-mistrieħ. U lila l-aħħar żjara li għamel wara li għal għajneħ għal dejjem. Għalhekk il-kotra
bdiet tidmezmez meta rat il-Franċiżi jonqsu mir-rispett lejn id-dar ta' Alla u ma jikkalkulawx lill-qassisin. Dawk tal-Kummissjoni tal-Gvern ma għamlu xejn biex jiġbdu l-kotra lehom. Il-ġeneral Vaubois, il-kap tal-Gvern, kien gwerrier qalbini, iżda bħala amministratur ma kellu xejn xaqilgħu. Il-membri tal-Kommissjoni kellhom moħħhom mimli bil-qawwa u s-seta tal-Armata Franċiża. Min għalihom ħadd ma kellu ħila jerfa' rasu quddiem dik il-qawwa u b'moħħhom mistrieħ b'din il-fema bdew joħorġu digriet wara ieħor illi jolqtu l-knejjes u l-kunventi u l-bani tagħhom. Bdew ikeċċu minn din il-gżira il-kappillani tal-ordni, il-qassisin u l-patrijiet barranin. Il-poplu id-darras għal u knejjes u kunventi, in-nies uraw biċċari li dak l-għaluq ma kienx għal-qalbhom, bdew inezzaw il-monasteri, il-kotra ix-xewxet, bdew jirkantaw il-ġit u l-fidet tal-knejjes. Basta Maltin, għalu, sawn wasalna? Min gemgem, min jitmasħan, min iħaqqaq, il-Franċiżi flok ħalsin ġibu maħħom madmad armin tal-kavallieri. Konna ħjar kif konna qabel? Mela ġilu, konna ħjar kif konna qabel taħt il-kavallieri? Wieħed kien jgħid lill-ieħor meta jiltaqgħu sejrin maġlin lejn djarhom. Intant kienu reġgħu bdew il-laqat bil-moħbi. Il-ħabib ta' Sur Slaw reġgħu bdew jiltaqgħu fl-ispiżerija tiegħu, kollha mimlijin daqs balla għall-Franċiżi u kollha jidrilhom illi jeħtieġ jaraw x'jagħmlu biex jeħilsu mill-ħabel illi kull ma jmur kien aktar jissikkalhom għonqhom. Lejla waħda iltaqgħu għand is-Sur Slaw. Il-ħbieb tas-soltu, ċensu Braret ta' Birkirkara, in-Nutar Żarb ta' Ħattart, Dun Mikil Xerri ta' Ħażebbuġ u l-Gbarat ta' Ħal-Qormi. Kollha jħampqu u jitmasħnu fuq l-imġieba tal-Franċiżi. Weduna x-xwa u ħallewna bir-rieħa. Għal Dun Mikil Xerri, illi għalkemm dejjem żamruħu lura kien dejjem imħejji biex jagħmel dmiru għal ġid ta' pajjiżu. Serquna, faqruna, żabilħuna. Qabes in-Nutar. Kemm sejrin indumu naqilgħu fuq wiċċna bla ma nitkellmu? Staqsa Anton Barbara. Sakemm il-poplu jiddeċiedi illi ma jibqax il-sir u jgħid sa hawn wasalna. Għal ċensu Borġ illi kien jisħon u jaqbad bħannar tat-tiben. Mela jaħtieġ illi xi ħadd ifisser lill-poplu kif inisew l-qagħda tiegħu taħt din il-ħakma ġdida. Għal Dun Pietru Pawl Bsajla, assis għaqli, imdorri qis u jerġa' jqis qabel jaqta'. Ħodmir, dan bħalna illi jmexxu l-poplu lejn il-ħelsien. Reġa' s-Sur Borġ. Nuruh, Iva, nuruh kif jaħlas mill-madmad. Fenda Anton Barbara. Nħajju għal meta jasal il-waqt. Żied is-Sur Slaw. Dak il-ħin semaw il-qampina tal-Knisja, id-daq, il-mota tal-imwiet. Il-kapillan Karwana rat is-salib u qal talba għall-erwieħ tal-purgatorju. Presan tal-Messier, u tal-Ibel, u tal-Ispir, u Santu. Amen. Għaddijom, omulej, il-mistrieħ ta' dejjem, il-dawl ta' dejjem jirti fuqom, jistrieħu fis-skiem, ekkiku. Presan tal-Messier, tal-Ibel, u tal-Ispir, u Santu. Amen. Il-lejl tajjeb lilkom il-koll. Il-lejl tajjeb. Il-lejl tajjeb. U imbagħad is-Sur Slaw mar inaddaf il-musmar tal-meċ tal-kandelabru taż-żejt. Ħaġa li dejjem kien jagħmel meta l-ħbieb jibdew jitilqu lejn djarhom. Dawk malajr fehmu li Sur Slaw xtaq jaqta fil-qasir, għalhekk għamu selmu bil-qalb lil xulxin u nfirdu. Allum se nieqaf hawn sa ma nerġgħu niltaqgħu. Islim.
Għadkom kemm smajtu silt oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.